Il-Partit Nazzjonalista qed jibbaża politika li tirkeb fuq il-fake news bl-iskop li gwadanja politikament. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista bit-tema Inġeddu Malta pajjiżna li ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Naomi Kakija. Il-Ministru Attard elenka 5 okkażjonijiet li fi ftit ġimgħat il-Partit Nazzjonalista ħoloq minn żniedu biex jipprova jħammeġ il-karattru ta' persuni iżda mbagħad joħroġ anke minn istituzzjonijiet ġudizzjarji li minn dan kollu ma kien hemm xejn minnu. Minn barra hekk fl-ebda miċ-ċirkustanzi il-Partit Nazzjonalista ma wera xi ħajra li jagħmel apoloġija lil vittmi tiegħu. Dan bħalma kien l-eżempju fil-każ tas-sentenza tal-qorti dwar il-gidba sfaċċata u serja mill-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi fuq id-deputat Laburista Carmelo Abela. Issemma wkoll il-każ tal-mewt traġiku ta' Stephen Manjon fejn hawnhekk il-Partit Nazzjonalista ħareġ fuq il-midja soċjali biex jgħajjar lill-istituzzjonijiet tas-saħħa f'pajjiżna fuq akkużi bla bażi. Il-Ministru Attard semma wkoll il-każ fejn l-Europarlamentari Nazzjonalista Peter Aġus ġie kkonfermat li gideb sfaċċatament mill-Olaf dwar allegat użu ħażin ta' fondi Ewropej. Każ ieħor jinkludi l-Gazzetta Nazzjonalista Il-Mument li rrapportat bi prominenza gidba dwar negozju Fawdex li kien se jitwaqqaf l-operat tiegħu. Dan ukoll instab li ma kien xejn għajr fake news oħra. U stqar li l-Partit Laburista jappoġġja l-libertà tal-espressjoni u għalhekk fil-Parlament qed isiru aktar miżuri biex jissaħħu wkoll is-sissin fuq il-vittmi. Il-viltaf dan kollu mbagħad kellek sitwazzjoni fejn id-deputati nazzjonalisti Kerala Aquilina u Claudette Buttigieg ħarġu letteralment jiktbu li jien qed il-Gvern Laburista jerġa' jdaħħal il-libel kriminali biex il-ġurnalisti u kull min jesprimi ruħu jkun jista' jintbagħat il-ħabs. Din hija totalment gidba li se jkollhom jiġu għaliha quddiem il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Għalhekk hawnhekk insostni li l-Partit Nazzjonalista jrid jerfa' responsabilità għal dawn l-istanzi kollha ta' fake news u attakki bbażati mhux fuq is-sewwa. Min-naħa tagħha l-wib Naomi Kakija sostniet li l-aġir tal-Partit Nazzjonalista qed ikompli jnaffar lil dawk il-persuni li huma mħajrin jitlu fil-politika lokali. Aċċennat li din in-narrattiva qarrieqa ta' kif iġibu rwieħhom ir-rappreżentanti tal-PN, waqt li rimarkant li fl-aħħar mill-aħħar għandna nifukaw fuq is-sustanza għax sejjer bla bażi iġibu riperkussjonijiet serji fuq il-politika tagħna. Niftakru illi dan l-aġir jaf ikollu riperkussjonijiet koroħ fuq min jispiċċa vittma ta' fake news, apparti illi jkompli inaqqar mill-kredibilità tal-klassi politika. Pajjiżna u l-poplu tagħna qed jistenna politika ħafna iktar serja u matura.